L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ressqet mozzjoni biex jiġi revokat l-Avviż Legali mressaq mill-Gvern fuq ir-regolamentti dwar l-Abbandun, ir-Rimi u t-Tneħħija ta' Skart fit-Toroq u f'postijiet jew żoni pubbliċi. Dan wara li dan l-Avviż Legali sar mingħajr konsultazzjoni u b'nuqqas ta' pjanar u ħsieb. Il-mozzjoni iffirmata mill-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-Ambjent Jason Zoppardi u mill-Wib u kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali Robert Kutajjar ġiet ippreżentata lill-Speaker Anġlu Farrugia fil-preżenza tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-Affarijiet Parlamentari David Avviż. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament, David Avviż qal li din il-mozzjoni kellha tiġi mressqa minħabba li għandna gvern bla pjan f'dan is-settur. L-iskop wara dawn ir-regolamenti huwa tajjeb u ta' importanza vitali għall-Istrateġija Nazzjonali ta' ġbir u separazzjoni tal-iskart. Iżda b'turija ta' inkompetenza u traskuraġni kbira min-naħa tal-Ministru għall-Ambjent tħalla barra l-ħinijiet tal-ġbir tal-Borża l-Bajda tal-maġġoranza tal-Kunsilli Lokali. Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista dejjem qed jaħdem li dak li tajjeb ngħidulu tajjeb u dak li ħażin ngħidulu ħażin. Dawn ir-regolamenti il-ħsieb tagħhom huwa tajjeb, imma l-mod kif inħadmu f'din il-legal notice huwa ħażin. Allura hemm bżonn bħala oppożizzjoni li kellna nagħmlu din il-mozzjoni biex inġallu lill-Gvern jibdel din il-legal notice, jibdelha għax importanti li fiha nagħmlu biċċa xogħol sew għall-ambjent ta' pajjiżna u b'rispett lejn il-Kunsilli Lokali. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-Ambjent Jason Zoppardi sostna li l-iskop ta' din il-liġi huwa wieħed tajjeb fejn se jkun hemm organizzazzjoni tajba għal ġbir u għar-Rimi. Iżda tħallew barra nofs il-Kunsilli Lokali minħabba nuqqas kbir ta' konsultazzjoni. Ir-residenti jistgħu joħorġu l-iskart wara l-bib sa mhux anqas minn 4 sigħat qabel dan jinġabar. Però f'ċerti lokalitajiet l-iskart jinġabar jew tard filgħodu jew tard filgħaxija u għalhekk dan ikun ta' inkonvenjent għar-residenti għax mhux dejjem ikun possibbli li joħorġu l-iskart f'dawk il-ħinijiet. Minħabba nuqqas mill-Ministeru tal-Ambjent qed jispiċċaw ibatu n-nies. Hemm bżonn li ngħixu f'soċjetà li jimpurta min-nies. L-iskop huwa tajjeb u għednieh l-iskop huwa tajjeb, però qatt ma kien hemm fl-istorja tal-Parlament l-aħħar 20 sena avviż legali li joħroġ b'tant traskuraġni li jħalli barra nofs il-Kunsill Lokali li suppost qiegħed jitkellem dwarhom fil-ġbir tal-iskart jew ir-Rimi tal-iskart. U ħajkonna mill-1 ta' Novembru, jekk dan l-avviż legali ma jkunx annullat u jkun hemm konsultazzjoni surit in-nies mar-residenti u mal-Kunsilli Lokali u mal-stakeholders kollha, mill-1 ta' Novembru ħajkonna Babilonja ta' konfużjoni kbira. Robert Kutajjar kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali stqar li l-Kunsilli Lokali qed ikunu trattati ħażin mill-Gvern. Mill-aħħar ta' Ottubru se jkunu biss 10 il-Kunsilli Lokali li se jkunu qed jiġbru skart organiku fil-Borża l-Bajda. L-Amministrazzjoni Nazzjonalista preċedenti bdiet taħdem fuq sistema ta' barcoding. Illum jekk xi ħadd joħroġ il-borża l-ħażina, ħadd ma jkun jaf eżatt min hi u għalhekk jistgħu jeħlu multi persuni innoċenti. Responsabilità l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dirilna li kienna nagħmlu din il-mozzjoni għaliex jinteressana verament l-interess tan-nies hemm barra. Meta jkollu gvern illi jagħmel avviż legali u jħalli barra il fuq minn 20 kunsill lokali illi ovvjament dan qed jgħid illi b'mod immedjat se jkun qed jiġbor l-iskart organiku u mbagħad fl-iskeda annessa wkoll mal-istess avviż legali hemm ammont kbir ta' kunsill lokali neqsin, naħseb illi din hija r-responsabilità min-naħa tal-Gvern u aħna bħala oppożizzjoni għax responsabbli għamilna din il-mozzjoni biex il-Gvern jiġi ftiegħu u jinduna l-iżbalja u jagħmel malar kemm jista' jkun kampanja ta' edukazzjoni u informazzjoni biex il-pubbliku jkun jista' jimxi ma' dan ir-regolamenti. Għaldaqstant, fid-dawl ta' dawn ir-raġunijiet kollha, l-Oppożizzjoni qed titlob biex il-Kamra tirrisolvi li tħassar, tirrevoka u tannulla dan l-avviż legali. Trid ukoll tordna lill-Ministru għall-Ambjent biex jibda proċess konkret ta' konsultazzjoni ma' kunsilli lokali u entitajiet involuti fuq kampanja effettiva ta' edukazzjoni u informazzjoni qabel ma jerġa' jippubblika mill-ġdid ir-regolamenti dwar dan is-suġġett.